It-tlieta filgħodu tħabbret it-tmien edizzjoni tal-ikla tal-Milied ta' Caritas Malta, ikla li tistieden lil dawk il-persuni li fil-fatt ikunu jinsabu waħedhom jew m'għandhomx il-mezzi biex din is-sena jqattaw milied b'dinjità fil-kumpanija ta' xulxin fi spirtu festiv. F'konferenza tal-aħbarijiet ġie spjegat kif is-sena li għaddiet madwar 500 persuna nġabru fil-Kurja u qattaw jum il-milied flimkien hekk kif darba fis-sena l-Kurja tinbidel f'restorant kbir u ssir post ta' laqa fejn tilqa' lil-fqir u lil min għaddej mitbatija. Madwar 100 volontier li jinkludu ħaddiema u residenti mid-djar terapeutiċi li tmexxi Caritas se jkunu qed jgħinu fl-organizzazzjoni tal-ikla tal-Milied. F'indirizz tiegħu id-direttur ta' Caritas Malta Anthony Gatt irrakkonta stejjer ta' nies li jgħixu fis-solitudni u permezz tal-ikla tal-Milied irnexxilhom qattaw dan il-jum b'dinjità u minn hemmhekk saru jafu bil-gruppi ta' sapport li toffri Caritas matul is-sena. Li naqdu magħna ġewwa l-Kurja tal-Arċisqof propju nhar il-Milied. Għalini okkażjoni wkoll biex niltaqgħu ma' dawn il-persuni ħalli nifhmu l-bżonnijiet tagħhom u anke nkomplu nsegwhom mal-kumplament tas-sena. L-ikra din l-okkażjoni se jkun ippreparat mill-Fondazzjoni Alfred Mizzi waqt li din is-sena wkoll il-koki tal-kċina tal-President ta' Malta se jieħdu ħsieb jippreparaw ħelu tradizzjonali tal-Milied biex jitqassam waqt l-ikla. Is-St. Peter's Foundation se tkun qed tagħti wkoll is-sosten tagħha waqt li l-grupp Extend se jkun qed joħloq atmosfera ta' ferħ bil-mużika tagħhom. Fisem il-Fondazzjoni Alfred Mizzi, Julian Sammut qal li huma onorati li qed minn sena jgħinu f'din l-ikla tal-Milied u dan permezz ta' koki li fil-ħin volontarju tagħhom jippreparaw l-ikel. L-Isqof Joseph Gallia Kurmi qal l-ikla ta' Caritas il-qalba ta' xi jfisser il-Milied. Jien nappella li dawk li huma waħedhom biex iċemplu jagħmlu kuntatt mal-Caritas ħalli ikollhom din l-opportunità għax ħadd m'għandu jgħaddi jum il-Milied waħdu jew fidwejjaq. Kull min għaddej minn żmien ta' solitudni jew m'għandux il-mezzi finanzjarji biex jagħmel l-ikla tal-Milied u mistieden iċempel fuq in-numru 79555 jew jibgħat email fuq info@caritasmalta.org jew permezz tal-paġna fuq Facebook ta' Caritas Malta.